Freeport fid-daħla tal-belt. Hekk kiteb il-ġurnal The Malta Independent b'referenza għall-impatt viżwali li qed iħallu l-gabbani l-ġodda fi Pjazza Tritoni l-Belt Valletta. Gabbani li ġie rrapportat li swew lill-poplu Malti 400,000 euro u li ħolqu kontroversja anke fuq il-midja soċjali. Dan kif ħafna komparawhom ma' containers tal-vapuri u oħrajn li kritikaw il-fatt li tpoġġew fin-nofs tal-pjazza u telfu mill-ftuħ meta setgħu tpoġġew iktar fil-ġenb. L-10 gabbani li għandhom forma ta' kaxxa bi struttura tal-metall u qafas tal-injam kienu manifatturati minn kumpanija Spanjola b'direct order mill-Grand Harbour Regeneration Corporation. Ħafna mill-gabbani għadhom magħluqin u s'issa jidher biss li fetħu 2 minnhom, waħda li toffri servizz ta' taxi u oħra li tbieħ affarijiet tal-ikel. S'issa għadu mhux magħruf jekk dawn il-gabbani hux se jingħatalhom permess biex jarmaw imwejjed u siġġijiet fil-pjazza.